motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hello. Eva. Hello, Dr. Bezina. Da, un întrerup rote. Dr. Bezina, de program. Te stai aici, Emilie. Da, ne zingrăsesc. O nouă gura răză să ne stai, vă, Dr. Bezina. Dr. Bezina, del climinti estate, contraris of Tamalta, l-excellenta tirau. Il-shitan kebab tħajam l-ek l-imtajn. Il-shitan kebab. Aqta, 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 aqta. Hello? Hello. Hi, good evening. Good evening. Hello? Et nisima? Hi, l-ek, edina unek, l-iklinu. Le iva li ringrazzjawk, nissuġġerilek twur fil-kamera tas-sodda tiegħek, int u ċwiċ li qiegħed magħhom, u hemmhekk għall-komportieri biżejjed biex tilbsu tal-karnival. Tippruvawx tuqgħu ċajt il-dinnaħa għax jien nirrappreżenta l-poplu f'dan is-siġġu u nirreaġixxi bl-iktar mod dirett. U tajdu kemm jinċuġ, kemm jinċuġ u kemm jinċuġ. Sur ċuġ. Lejli tajjeb. Lejli tajjeb, Dr. Bezina. Dawn ħaġa bħajna mmura, u nix lejlek tajjeb. Kemm nixtieq taħxin! Rħobbu l-ħunżir u l-mudud. Kemm għandna basal immarinati fil-ħmiġ ta' ġrieden. Ifkulilkom u l-injoranza illi għandkom. Mira li kom bravi u l-uniku soddisfazzjoni li għandkom huwa li tħarsu lejn il-mera u tgħidu kemm jinċuġ, kemm jinċuġ u kemm jinċuġ. Sur ċuġ. Lejl it-tajjeb. 2-1-6-6-8-8-8-8 lejl it-tajjeb. Hello? Hello? Iva qed nisimgħa. Jiena Dina minn Ħallija. Għandek it-tmied u l-ingravata ma jaqbrux. L-immigrazzja. Jiena naħseb moħħok u isinek ma jaqbrux. Qed tifhimni? Jew xi affarijiet oħra li jista' jkollok. Anyway, ma jinteressanix kretina oħra ngħidlek dispjaċini. Dan hu programm adattat għal nies illi aħna nirrispettaw li għandhom intelligenza li vera jħobbu lill-pajjiżhom. Kif biex joħorġu l-nattuċati? Sawa? Jiena nista' narak għax aħna għandna kamera speċjali li naraw għal ħares ngħidlek x'intiri b'samer fuq u minn taħt. Għax ngħidlek anke ż-żibel ta' tawit ammiet ikun l-libsir aħjar minnek, anyway, hija ruha. Daħlu telefonat oħra.